xillew xaxqa kien fil barra biskin għall-iskola għati ġerra matriqat dijum waħdu miskin bikkem bipalih ma kellu ħadd ma darba il-belt inħasset u Malta tkerxkeb l-akbar għal-bira Malta rakkalla għax kien sar delit mill-kbar kurjuża jien nististaqsi minu dan il-miskin il-mewt qalila x'inja kurdila li bil-aħnina kien id-destin ħassa jetta faqat Tony